Il-Konkatedral ta' San Ġwan il-ħadd kien miżgħud b'familji Maltin u Għawċin li flimkien mat-turisti tpaxxew bil-ġmiel tal-arti u l-istorja maġuna flimkien. Qed nitkellmu dwar il-wirja A Gift of Glory li saħret lil kull min żara, wirja ta' set ta' 29 arazz, il-kol kemm huma reliġjużi li huma maqsumin f'erba' sezzjonijiet, 6 li jirrappreżentaw il-ħajja ta' Kristu, 6 allegoriji li jirrappreżentaw simboliżmu li huma wkoll ir-rappreżentanza tal-qawwa u trionf tar-reliġjon u tal-Ewkaristija. Fost dawn l-arazzi li kienu nħadmu fl-era barokka fi żmien il-Kavallieri ta' San Ġwan, hemm 3 li juruna l-Unzjata, l-4 Evanġelisti u l-Gran Mastru Perellos li kien ikkummissjona li jsir dan ix-xogħol. 12 apostlu li huma monokromatiċi jisabu fuq il-pilastri. Hemm ukoll arazz li juri l-Kristu u ieħor lill-Madonna. Kull arazz mill-kbar jiżen bejn 80 u 120 kilogramma. Dawn l-arazzi huma magħmulin mill-ħarir u anki mis-suf. Meta jintrefgħu huwa importanti li jinżammu mremblin u mhux mitwija. Minħabba li għandhom ma' 320 sena, il-ħarir jista' ifaqqa, jinqasam jew jiżżarrad faċilment. Tonio Mallija, l-kap eżekuttiv tal-Konkatedral ta' San Ġwan, għalinna għaliex intażlet it-tema Gift of Glory. Kull Gran Mastru, meta kien jiġi elett Gran Mastru, kien jagħti rigal lil dal-Konkatedral ta' San Ġwan li kien il-katedral konventwali tal-Kavallieri. Gift of Glory għaliex għax il-Gran Mastru Perellos meta ġie elett Gran Mastru ta' dil-ġojja tal-arazzi lill-katedral.